Il-familji Maltin u n-negozji f'pajjiżna ma ħassewx id-daqqa jibsa taż-żieda fil-prezzijiet tal-fuel u l-enerġija, hekk innota l-editur tal-gazzetta Business Today Paul Cox f'editorjal li fih tkellem dwar il-ħtieġa ta' appoġġ lin-negozji u l-familji f'kuntest ekonomija li għaddiet mill-isfida tal-pandemija u issa qed tħoss l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Hawn ġie notat kif pajjiżi oħra fl-Ewropa raw żieda qawwija fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel. Fil-qasam tal-enerġija fl-Ewropa l-prezzijiet żdiedu b'45% meta mqabbel ma' sena ilu. Il-medja taż-żieda fil-prezzijiet fiż-żona euro wkoll żdiedu b'7.5% matul ix-xahar li għadda. Fil-Ġermanja jidher li żieda fil-prezzijiet qed tkun waħda qawwija minħabba li kienet timporta ħafna enerġija mir-Russja. F'Malta l-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel baqgħu stabbli b'tal-aħħar raħsu f'Ġunju ta' sentejn ilu u baqgħu qatt molew sa issa. Malta mhix lanqas iżolata f'dak li qed jiġri fl-Ewropa minħabba l-kriżi tal-Ukrajna, iżda l-impatti sa issa mhumiex kbar daqs pajjiżi oħra. L-editur tal-Business Today innota li l-Gvern Malti ddaħħal ta' spalla n-negozju u l-familji biex jilqgħu għall-impatt tal-kriżi fl-Ukrajna. L-editur innota li Malta m'għandix bir blaqieħ iżda spjega li s-sussidji li qed jagħti l-Gvern anke lill-importaturi tal-qmugħ u l-fatt li l-Gvern qed jerfa' s-sisa fuq il-fuels qed isiru għax il-qagħda fiskali tal-Gvern tippermetti dan. Mal-imsieħba soċjali l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li l-Gvern huwa impenjat li jibqa' jaħdem u jinvesti sabiex jilqa' għall-impatt li se ġġib magħha l-gwerra fl-Ukrajna mhux biss fix-xhur li ġejjin iżda wkoll fis-snin li ġejjin.